Il-Prim Ministru Roberta Bella inawgura proġett ta' akkomodazzjoni soċjali fir-Rabat Għawdex u riġenerazzjoni taż-żona taċ-Ċawla. F'din iż-żona tlesta xogħol ta' kostruzzjoni fuq blokka ta' 8 appartamenti għall akkomodazzjoni soċjali li minnu se jgawdu 8 familji. Dan il-proġett lesta qabel iż-żmien imwiet u sar fuq medda ta' art ta' 3750 metru kwadru bi 330 metru kwadru minnhom jiġifieri 9% tal-ispazju eżistenti ġie dedikat għall-akkomodazzjoni soċjali. Il-kumplament tal-ispazju jiġifieri dak ta' 3 tomniet ġie riġenerat bi playing field, outdoor gym, żona rikreattiva b'water features kif ukoll landscaping estensiv. Dan il-proġett tassigura wkoll li l-ebda siġra ma tintilef, anzi aktar siġar indiġeni tħawlu f'din iż-żona biex ingħata dera isbaħ f'ambjent aktar rilassanti. Waqt li kienet titkellem ma' numru ta' familji li jgħixu fl-akwati u li benefikaw minn dawn iż-żoni rikreattivi, il-Prim Ministru Roberta Bella akkumpanjat mill-Ministri Clint Camilleri u Rodrigue Galdes sostna li l-Gvern għal darb'oħra iżomm il-weda tiegħu mal-familji Maltin Wawċin fejn qed ikompli jwassal proġetti ta' fejda li jelevaw ukoll il-kwalità tal-ħajja. Dr. Bella rimarka wkoll kif il-Gvern jinsab impenjat li jkompli jwassal proġetti ta' dawn it-tip li jkumplementaw oħrajn li tlestew fl-aħħar xhur biex bekk aktar familji fil-bżonn ikunu allokati akkomodazzjoni soċjali tal-aqwa kwalità. Hawnhekk huwa nnota kif is-sena li għaddiet 514 il-familja ġew allokati post ta' akkomodazzjoni soċjali grazzi għat twettiq ta' proġetti ta' akkomodazzjoni bħal dawk fl-Imsida, il-Qrendi, Ħażebbuċ, is-Siġġiewi, Bormla, Ħarkirkop u Ħalluqa. Il-Prim Ministru temm jgħid li t-tlestija ta' dan il-proġett jikkumplimenta wkoll il-miżuri soċjali tal-baġġett għal din is-sena li bdew jidħlu fis-seħħ fosthom l-investiment soċjali bżieda oħra fil-pensjonijiet u fiċ-Children's Allowance filwaqt li l-ħaddiema qed igawdu mill-akbar tax cut fl-istorja. B'dan it-tnaqqis fit-taxxa fl-ewwel 1000 euro fix-xahar huma ħilsa mit-taxxa kważi ma' 18,000 persuna li jaħdmu issa mhux qed iħallsu taxxa.